Grupp ta' studenti universitarji Għawċin inaqdu flimkien fi front favur il-mina bejn Malta u Għawdex. F'konferenza tal-aħbarijiet, Jonathan Mintoff, president ta' dan il-front, tkellem dwar l-importanza li ssir il-mina bejn Malta u Għawdex. Hija l-aċċessibilità, kollox jorbot ma l-aċċessibilità. Għawdex fil-preżent jiddependi mis-servizz tal-vapur li ma jkunx dejjem available kif ġara anke fil-problema tal-maltemp, imma l-aċċessibilità għandha tkun xi ħaġa permanenti. Fil-Gżira Għawċija jgħixu ma' 30,000 persuna li minħabba nuqqas ta' aċċessibilità isibu ħafna diffikultajiet biex ta' kuljum jaqsmu bejn Malta u Għawdex. Bħala l-iktar waħda tista' tara mhux biss bħala student qed nara ġiret nipoġġa saqajja anke fiż-żarbun tal-imprenditori. Fejn tara l-problema li n-negozju anke fix-xhur tax-xitwa dejjem ibatti ftit. Bħala student l-iskariġġ li wieħed hemm qed naraw bħala sfida. Tista' tara ġifieri n-numru ta' studenti li wara li dawn jiggradwaw u jsibu xogħol Malta imbagħad minn hemm jistabilizzaw u jistattew il-familja tagħhom hawn Malta. Il-front qal li sakemm tinbena l-mina bejn iż-żewġ gżejjer għandu jkun hemm servizz bil-baħar veloċi. Għal konferenza tal-aħbarijiet kien hemm preżenti d-deputat Laburista Għawċi Franco Merċieqa li qal li permezz tal-mina l-Għawċin jistgħu jkunu ugwali daqs il-Maltin. Huwa feraħ lil dawn iż-żgħażagħ talli waqfu dan il-front.